Fl-1930 dera l-ewwel darba r-rumanz u liet in-nanna venut fl-Amerika tal-awtur Juan Mamo, rumanz li kien injorat għal deċenji sħaħ qabel ma beda jingħata r-rikonoxximent dovut bħala xogħol b'saħħtu ta' sarkażmu u kritika soċjali, bażliet stilistiċi li kienu ambizzjużi kemm għal żmienu kif ukoll għallum. Juan Mamo twieled fl-1886 fl-aħħar tas-seklu 19. Ħafna Maltin dak iż-żmien kienu fqar, ma kellhom skola. Juan Mamo kellu ftit skola u dak il-ftit illi kien jaf użah bl-iktar mod straordinarju illi seta'. Meta kien għadu żgħir kien ġej minn familja komuni, missieru kien spiċċa l-ħabs għal diversi reati relattivament żgħar, ma Juan Mamo prova joqtol bniedem minħabba tilwima li kien hemm bej żewġ familji u skont ta' 6 snin il-ħabs, skont ta' sentenza, parti mis-sentenza tiegħu xu kellu jagħmel 20 sena, ħareġ mill-ħabs biex ngħidlek bniedem pjuttost mibdul, baqa' bniedem ftit konflittwali u tinħass din anke fil-kitba tiegħu. Però għex ħajja mimli avventuri, kien avventurier, kien imprenditur żgħar, kien ibih il-kotba, emigra għal numru ta' snin, 8 snin u fuqhom l-Eġittu. Ġifieri dan huwa bniedem illi għamel ħafna affarijiet, kien jinteressa ruħu fil-botanika, fl-arkeoloġija, fil-bidja, f'ħafna elementi, però dak li jispikka huwa il-mod kif iħaddem il-lingwa. Juan Mamo bil-partikolaritajiet kollha tal-karattru tiegħu, bl-isfond umli kollu tiegħu kien kapaċi jħaddem il-lingwa b'mod illi ħadd fi żmienu u anki warah ma kien kapaċi jagħmel. Naħseb din hija l-iktar ħaġa li tispikka fil-kitba tiegħu. Juan Mamo jilab bil-lingwa u jilab bil-ħila li jirrakkonta storja. Juan Mamo kien jikteb ħafna fil-gazzetti u ir-romanz ikoniku tiegħu illum li sar mudell għal ħafna awturi anki fi żmienna u li in-nanna venut fl-Amerika huwa influwenzat ukoll minn din il-relazzjoni kontinwa li kellu mal-ġrajiet tal-ġurnata, mal-interess tiegħu li jikkummenta fuq dak kollu li jkun qed jiġri. Mela għandek dak l-element, għandek l-element ieħor illi Juan Mamo kien interessat ħafna fid-dialett, kien interessat ħafna fil-kultura popolari għalkemm kien jikkritika minħabba n-nuqqasijiet kbar tagħha. Kien interessat fil-politika, kien interessat fix-xjenza, kien interessat ħafna fix-xjenza fil-fatt, kien interessat fil-metropoli l-kbar tal-Ewropa. Ir-romanzu li in-nanna venut fl-Amerika għandu minn dawn l-elementi kollha. Huwa romanz li jirrakkonta fi ftit kliem il-ġrajja ta' grupp ta' migranti Malti, bla skola, bla edukazzjoni, bla xogħol, bla ħiliet, bla snajja, li jmorru New York biex isiru nies. Minn għalihom se jmorru hemm u bħal ma kienu jaħsbu ħafna migranti mhux biss Maltin. Se jsibu id-dollari mal-art u kemm jibdew jiġbru mill-port sakemm jaslu New York fil-qalba tal-belt ikunu diġà saru sinjuri. Naturalment, meta jaslu hemm jirrealizzaw li r-realtà hija ferm differenti minn dak li kienu jaħsbu li meta kienu għadhom Malta, imma l-problema l-kbira tagħhom mhix dik, il-problema l-kbira tagħhom hi li qegħdin New York imma baqgħu bil-mentalità ta' Malta, tar-raħal ċkejken tagħhom. Ma jridux jagħmlu l-isforz wara dak l-isforz finanzjarju u fiżiku kbir biex imorru l-Amerika li ma kienx xajta fil-bidu tas-seklu 20. Ma jridux jagħmlu l-isforz waqt li qegħdin hemmhekk illi joħorġu mill-mentalità magħluqa provinċjali dejqa tagħhom. U allura ir-romanz jikkundannhom. Ir-romanz jikkundannhom talli huma kellhom din l-opportunità tad-deb f'idejhom u ramewha. U fil-fatt ir-romanz isalva biss lil wieħed minnhom Feliċ illi
Meta jasal New York u anki matul il-vjaġġ juri li jrid jinfetaħ, li jrid jiftaħ moħħu, li jrid jitgħallem, li jrid jixrob minn dak kollu li jara madwaru. U allura huwa l-uniku wieħed li jsalva. Laqqas oħtu Marie ma salva. U li Nanna Venut fl-Amerika huwa speċjali minħabba l-mod kif inhu rrakkontat. Anke llum għadna qed niskopru x'qed jagħmel Mamo u speċjalment in-narratur tiegħu dak li qed jirrakkontanna l-istorja bil-lingwa. Pereżempju waħda mill-iktar affarijiet straordinarji li jagħmel illi Mamo jidħol hu stess minkejja li mhux wieħed mill-karattri fl-istorja. Jidħol hu stess fir-rakkont ma' Feliċ u ma' oħtu Marie f'waħda mix-xeni, imma ma jgħidilniex li hu, jgħidilna biss li dak kellhom ħabib u kien magħhom. Imma mbagħad għandek il-grottesk, għandek l-użu tad-dialett, għandek il-footnotes saħansitra fir-romanz tiegħu, għandek daw il-kummentari kontinwi dwar il-ħajja ta' żmienu, għandek din il-kritika kbira lejn nuqqas ta' edukazzjoni, lejn il-faqar, lejn in-nuqqas ta' emanċipazzjoni tal-Maltin. Huwa romanz illi jaħdem kemm fuq livell ta' kontenut, ta' suġġett u speċjalment fuq livell ta' stil. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.